Il-ġimgħa bdiet 12 l-edizzjoni tal-Festival tal-Arti għat-tfal u żgħażagħ Zigużajk li ser jibqa' għaddej sa 27 ta' Novembru. Matul l-10 ijiem ta' dan il-festival se jsiru produzzjonijiet li jinvolvu teatru, isfin kif ukoll l-arti viżiva u musicals li ser ifisser varjetà ta' forom ta' arti li jolqtu gosti ta' kulħadd. Dan il-festival se jerġa' jkun qed isir fi spazju kreattiv wara li fl-aħħar sentej sar mod virtwali minħabba l-pandemija. Waqt il-ftuħ ta' dan il-festival, il-patruna ta' Zigużajk, Dr. Lidja Bela, qalet li l-arti għandu jkollha rwol kruċjali fl-iżvilupp personali ta' tfal u fl-edukazzjoni tagħhom. Hija nnotat li permezz ta' Zigużajk it-tfal qed ikollhom aċċess għall-arti. Qegħdin nibagħtu messaġġ ċar li anke fis-settur tal-arti u l-kultura hemmhekk qed nagħtu ċans lil kulħadd. Se jkun hemm ukoll performances sensory friendly biex ukoll nagħtu opportunità lil tfal b'abiltajiet differenti jiġu hawnhekk u jsegwu dan il-festival għaliex nemmnu li t-tfal irridu nresquhom lejn l-arti u l-kultura u nagħmlu u nassiguraw ruħna li l-arti u l-kultura tkun parti mill-iżvilupp tat-tfal tagħna. Il-Ministru responsabbli mill-arti Owen Bonnici enfasizza l-importanza li għandu l-Festival Zigużajk li ħalli impatt fuq studenti żgħar li jġorru l-esperjenzi u t-tagħlim li jibqgħulhom bħala gwida tul il-ħajja ta' kuljum tagħhom. Għalissa ngħixu f'dinja fejn hija mibnija fuq il-bżonn li nkunu kreattivi, iktar ma nkunu kreattivi, iktar nagħmlu suċċess f'ħajjitna. U għalhekk il-kultura hija kruċjali għax titfa' iż-żerriegħa ta' kreattività fil-qlub u fl-imħuħ ta' tfal tagħna sa minn età żgħira. It-tfal tagħna huwa importanti ħafna lihom li jkunu esposti għall-kultura, mhux biss għax tagħmilhom kuntenti, imma li xi ċavetta tas-suċċess professjonali meta jikbru. Il-ċermen ta' Fondazzjoni Kreattività Rupert Cefaj qal li wħud mit-tfal li llum qegħdin fl-udjenza jistgħu jkunu l-artisti futuri tagħna. Min-naħa tagħha direttur tal-Festival Zigużajk Marta Vella esprimiet il-gburija tagħha b'dak li Zigużajk irnexxielu jikseb din is-sena. Intant is-sejħa l-proposti għas-sena d-dieħla huma miftuħa. L-idejat dwar il-festival jistgħu jinbagħtu fuq www.zigużajk.org.